Fl-ewwel laqgħa tiegħu il-Kabinett il-ġdid iddiskuta u esprima qbil mal-proposta tal-Prim Ministru Robert Abela li jitwaqqaf kumitat dwar il-governanza. Fi stqarrija l-Gvern qal li dan il-Kumitat tal-Kabinett għandu jieħu rendikont tal-miżuri li diġà twettqu u dawk li għad iridu jitwettqu ibbażat fuq ir-rapporti li saru mill-Kummissjoni Venezia u mill-Greco. Dan fil-kuntest ta' taħdidiet li diġà kien hemm fil-Kumitat immexxi mill-President tar-Repubblika dwar tibdil kostituzzjonali. Żied jingħad li abbażi ta' dan ix-xogħol għandhom imbagħad jiġu abbozzati l-emendi u liġijiet meħtieġa biex il-pajjiż jassigura iktar governanza bħala waħda mill-prijoritajiet tal-Gvern. Il-Kabinett iddeċida l-Kumitat jitmexxa mill-Ministru għall-Ġustizzja, l-Ugwaljanza u l-Governanza Edward Zammit Lewis u jkun kompost mill-Ministru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol Owen Bonnici, il-Ministru għall-Intern, is-Sigurtà Nazzjonali u l-Infurzar tal-Liġi Byron Camilleri, is-Segretarju Parlamentari għall-Fondi Ewropej Stefan Srinzo Zoppardi, flimkien mas-Segretarju tal-Kabinett Mario Kutajjar. Il-Kumitat se jirrapporta lura l-Kabinett mill-iktar fis possibbli biex jibda jitwettaq il-programm meħtieġ. Waħda mill-prijoritajiet ewlenin se tkun l-emendi għal ħatrit fil-ġudikatura. Waqt l-ewwel laqgħa tal-Kabinett il-ġdid il-Prim Ministru saħaq fuq il-governanza b'saħħitha fl-oqsma kollha ta' tmexxija tal-Gvern u tal-Amministrazzjoni Pubblika. Dr. Abela qal li huwa dmir ta' kull Ministru u Segretarju Parlamentari li jara li l-ħidma fl-oqsma tagħhom issir b'reqqa u b'kontabilità u skont kif titlob il-liġi. Il-Prim Ministru Robert Abela tkellem dwar ix-xogħol ta' kontinwità fuq il-programm tal-Gvern kif ukoll fuq l-implementazzjoni tat-tibdiliet meħtieġa bil-għan li pajjiżna jkompli miex il-qudiem bis-suċċess ekonomiku u soċjali. Intant fil-bidu tal-laqgħa tal-Kabinett, il-Prim Ministru Abela laqa grupp studenti mill-Iskola Primarja San Ignazio ta' Ħal-Qormi li kienu mħejjija għall-okkażjoni u ħaddu magħhom tifkira xkejkna li għaddew lill-Prim Ministru. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.